It-tieni storja jisimha Il-ħolma ta' Robert. Qiegħed naqra mill-ktieb Stejjer mill-Bosk ta' Patrick Sammut. Il-ħolma ta' Robert. Robert kien tifel uniku ta' 7 snin. Ta' kuljum qabel ma jorqod kien jalqa' għajnejh u għal 3 darbiet jesprimi l-akbar xewqa tiegħu. Dik li xi darba jirkeb unikornu. Dan kien kreatura fantastika, famla ta' żiemel abjad u bil-ġwienaħ, b'qarn ta' wali fuq imnieħru. Kemm nixtieq intir fuq unikornu, kien jirrepeti ta' kuljum Robert qabel ma jorqod. Lejl fost l-oħrajn, Robert inħasad minn dawl qawwi ħafna f'kamartu. Kienet is-saħħara tajba li jibsa mantell bajdani li ġiet iżżur lil Robert. Għall-ewwel it-tifel ma rridx jemmen lil għajnejh, imma meta s-saħħara bdiet tkellmu bi ħlewwa li ma bħalha, ma setax jagħmel mod ieħor ħlief li jemmen. Is-saħħara tajba qaltlu: Għażiż Robert, jien naf li inti għandek xewqa kbira li tixtieq li ssirlek realtà. Jien nista' ngħinek tasal biex twettaqha. Imma l-ewwel nixtieqek tgħinni f'biċċa xogħol importanti ħafna għalija. Robert talaba tgħidlu xi xtaqitu jagħmel għaliha. Is-saħħara tajba kompliet: hemm xi ħaġa li neħtieġha mill-aktar fis. Din hija vażett li fih għandek issib likwidu aħdar jixal. Imma meta tasal għalih hemm bżonn li tagħmel vjaġġ twil u anki xi ftit perkoluż. Il-vażett jinsab fil-qiegħ ta' toqba fonda u mudlama, bħalma mdallam se jkun il-vjaġġ li se tagħmel. Robert ma kienx tifel beżżieħ u bil-ħsieb li jgħin lis-saħħara tajba u li jaqta' xewqtu li jirkeb fuq unikornu għalilha: ja saħħara tajba, jiena lest li nagħmel dak li tgħidli u nġiblek il-vażett li semmejtli. Ma dan il-kliem, is-saħħara tajba fehmet lil Robert li kellu jgħaddi minn bosk mudlam, jaqsam xmara, jinżel ġo toqba fonda u jagħmel l-istess u ġej lura. Għal matul il-vjaġġ tagħtu 4 affarijiet bżonn jużi: mappa, torċa bil-batteriji, injama speċjali u ħabel. Dawn l-oġġetti kellhom iservu biex iwasslu lil Robert lura d-dar qawwi sħiħ. L-aħħar ħaġa li s-saħħara tajba qalet lil Robert kienet li dak kien vjaġġ li kellu jagħmel f'lejl wieħed, eżattament fil-jum ta' wara l-għada. Hekk kif temmet kliema, is-saħħara tajba qebet f'kemm trott salib. F'dak il-jum ta' stennija Robert kellu l-ħin jipprepara għal vjaġġ tiegħu. Sab basket li seta' jżommu fuq spallejh, daħħal fih l-oġġetti li kienet tagħtu s-saħħara tajba flimkien ma' affarijiet jiekol u x'jixrob. Il-lejl mistenni wasal u Robert ħareġ inkiss bla ma qajjem lil ħadd. Din avventura li qatt ma kien daħal għalija qabel, vjaġġ li kellu mill-ħolma mir-realtà fl-istess ħin. Robert kien tgħallem il-mappa bl-amment, tant li ma kellux għalfejn ħares lejha. Beda miexi u miexi sakemm sab il-bosk msemmi. Fih kien hemm dlam taqtaw b'sikkina u għalhekk Robert ħareġ minnu fih it-torċ bil-batteriji. Kienet torċ maġika, la darba d-dawl li tefet kien tant qawwi li dawlet parti kbira mill-bosk fejn Robert kien miexi. It-tifel mexa u mexa sakemm beda jisma' bħal ħoss dejjem jitqawwa ta' ilma ġieri. Kienet ix-xmara li semmitlu s-saħħara tajba u li kien jeħtieġ jaqsam sabiex jasal ħdejn it-toqba li fiha kien hemm il-vażett. Kien issa l-waqt meta Robert ftakar fl-injama speċjali li kellu fil-basket. Ħariġa u għajjat: dajsa!
minnu fih l-injama imbidlet f'dajsa. Robert rikeb fuqha u din waslitu n-naħa l-oħra tax-xatt. Imbagħad Robert għajjat injama u d-dajsa reġgħet inbidlet f'injama li tefaħħa mill-ġdid fil-basket. Robert reġa' mexa sakemm fl-aħħar wasal dejn it-toqba. Kienet toqba fonda tas-sew. Huwa ħares l-isfel u lemaħ bħal tikka xkejkna fil-qiegħ. Lewn aħdar jixal. F'dak il-waqt Robert ftakar fil-ħabel li kellu fil-basket fuq spallejh u ħarġu. Għall-ewwel il-ħabel der qasir wisq. Imma meta Robert rabat tarf minnu ma' siġra fil-qrib u tefa' it-tarf ieħor fit-toqba, dan beda jitwal u li jitwal sakemm it-tifel ma lemaħx aktar tarfu. Robert għamel il-kuraġġ u beda nieżel mal-ħabel sakemm wara ħin li der twil tas-sew wasal ħdejn il-vażett mimli bil-likwidu. Jixal lewn aħdar li donnu kien ħaj. It-tifel qabad il-vażett b'attenzjoni kbira, qiegħdu fil-basketta fuq spallejh u reġa' beda tiela mal-ħabel. Meta Robert laħaq wasal fuq, kellu sorpriża li ma stennihiex. Hemm fuq tistennih ħdejn tarf it-toqba fonda kien hemm xwejħa kera li għall-ewwel Robert beża' minnha. Imbagħad bil-leħen ħelu staqsitu: Ibni, jien ma raf qira u xieħa. Għandek ftit ħobs u ilma xittini. Robert ma qatx jaħsebha darbtejn. Ħareġ mill-basket il-ħobs u l-ilma li kien ipprepara għalih u tahomla. Meta x-xwejħa trejqet, irringrazzjatu u telqet għal it-triq. Kien hemmhekk meta Robert ftakar li l-vjaġġ tiegħu kien għadu ma spiċċax, ħaltar fil-ħabel minn mas-siġra u minnu fih il-ħabel reġa' sar sakemm it-tifel ġabru fi ftit dawriet u xeħtu lura fil-basket. Il-vjaġġ lura ma derx twil daqs l-ewwel parti tiegħu. Robert kien jaf eżattament minn fejn jgħaddi u x'għandu jagħmel. It-torċa idditu sewwa matul il-vjaġġ kollu u l-injama reġgħet inbidlet f'dajsa biex wara li qasem ix-xmara reġgħet ħadet l-għamla ta' injama. Robert irnexxielu jagħmel dan kollu u jirritorna lura f'kamartu qawwi sħiħ f'lejl wieħed mingħajr ħadd manduna bil-ħarba tiegħu. U dan minkejja li bħal donnu kienu għaddew jiem sħaħ. Kif wasal, Lejja għamlet bih u daħal jorqod. L-għada bil-lejl reġgħet żaritu s-saħħara t-tajba u staqsitu għal vażett mimli bil-likwidu aħdar jixal. Tajtx kemm kien eċitat Robert malli ħareġ mill-basket dak li staqsitu għalih u għaddi jula b'ċertu sodisfazzjon. Is-saħħara t-tajba qiegħdet ita l-leminija fuq ras Robert u iżżietu ħajr għal dak li kien għamel għaliha. U wara qaltlu: la darba inti ġibt li dak li ridt u la darba kon daqshekk ġeneruż max-xwejħa li ltqajt magħha, inti se tkun tista' tirkeb l-unikornu kull meta trid matul lil-lieli. Ix-xwejħa kera bil-ġuħ u bil-għaġġ li Robert kien iltaqa' magħha fil-bosk imdallam ma kien ħadd ħlief is-saħħara t-tajba. U min jgħin lil ħadd ieħor bla ma jippretendi xejn lura jiġi ppremjat. Minn dak il-lejl il qudiem Robert kien joħroġ spiss dawra fuq l-unikornu. L-annimal abjad u fantastiku kien jifrex ġbien ħajħ, jinqata' mill-art u kull darba jieħu lil Robert firkejjen differenti, imsaħħra u mill-isbaħ. Kull qalb trid oħra jgħid il-Malti.